li l-Prim Ministru jgħid pubblikament illi ma jara xejn ħażin illi il-Chief of Staff tiegħu ikollu siq waħda fil-Gvern u siq waħda f'interess kummerċjali personali għalih innifsu hija dikjarazzjoni xokkanti u turi li issa l-Prim Ministru Joseph Muscat qabeż kull limitu ta' diċenza. Għalina din hija kwistjoni illi mhux ser tieqaf hawn. Din hija kwistjoni illi mhux se tieqaf hawn għax mhijiex aċċettabbli li jkollok Prim Ministru quddiem kunflitt ta' interess daqshekk ċar illi ma jagħmel xejn, anzi jgħid illi ma jara xejn ħażin.